Miġbura kol madwar l-altar, il-poplu ġdid li ħtart, natu kull ima u xandru, sultan tas sema u l-art. Mil-kodba mqazza nisimaw, kellimna l-lum fiskit, il-kelma tijak tkun id-daw li tkeċċi dlamijiet. Lodwa tajba lil kulħadd, Lilek ukoll. lilkom u dawk li qegħdin jisimgħuna permezz tal-mezzi tal-komunikazzjoni soċjali. F'isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba talla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu dawn ikunu magħkom il-koll. U miegħek ukoll. U tiġbarna flimkien biex jiena u intom niċċelebraw din l-Ewkarestija biex inkunu denji biex ikun jistħoq ilna niċċekknu nitolbu l-mulej jaħfrilna. Nistedinkom sabiex tagħmlu l-intenzjonijiet tagħkom jenser fil-Qudiesa għall-irwieħ ta' Marija, Nazzareno, Mifsud u l-familja tagħhom. Illum il-Knisja 8 ta' Awwissu tagħmel tifkira ta' San Dominku is-Saċerdot. Int li tiftaħ dirajk il-midinbin u dan tagħmlu biex taħfrilhom mulej ħnina. Mulej ħnina. Int ir-raj tajjeb li taraf in-naċ tiegħek Kristu ħnina. Kristu ħnina. Int li tmur tfittex in-naġa l-mitlufa mulej ħnina. Mulej ħnina. Iħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Mulej, int għamilt li San Dominku predikatur mill-aqwa tal-verità tiegħek. Għamel li huwa jgħin lill-Knisja tiegħek bil-merti u t-tagħlim tiegħu u li jidħol għalina quddiemek bit-talb qaddis tiegħu. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Għalli mill-ktib tal-profeta Ħabakuk. Jaqaw mintix minn dejjem int mulej, mintix Alla l-qaddis tiegħi li ma tmutx. Mulej dan minnek sar biex tagħmel ħaq u sħiħ dak żblata rittu jkun b'kastig. Int għajnejk safja wisq biex tara l-ħażen, inti ma tiflaħx tħares lejn id-deni, l-għala nies mill-art tħobb tagħti kasom. Iżżomm iskiet meta minu ħażin jibla il-minu aktar minnu ġust. Intamel il-bnedmin bħal ħut tal-baħar, bħal bejjem ta' fuq l-art, bħal sita li jom, u għajtallaħħom kollha bis-sunnara u wara li ressakom fi ġbik tiegħu jiġborhom kollha bil-kons tiegħu u bekk jitenna u jifraħ. Għalhekk li ġbik joffrilu sagrifiċċju, jaħrak l-inċens quddiem il-kons tiegħu, għax bihom semu joktor u wiklu ikun aktar utik. Se jibqa iferraħ ix-xibka tiegħu u joqtol il-ġnus bla waqfien? Se noqgħod qassa f'posti, se nibqa' wieqaf fuq it-tron tiegħi, nistenna ħalli nara x'sejjer jgħidli u kif se jwieġeb għall-ilmenti tiegħi. Imbagħad il-mulej wieġeb u qalli, ikteb id-dera onkoxa fuq tavlozzi, hekk li jkun jista' jħaffef min jaqra, għax id-dera sseħħ meta jkun waqta, tistenna sa ma ttemm u ma tqarrabx. Jekk hija ddum ma tasal, instennija għax tiġi żgur, ma tiddawwarx ma tasal. Araħ jinfena minn mhux ruħu sewwa, iżda l-ġust jgħix bil-fedeltà tiegħu.
Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr il-lalla il-lalla. sar responsorjali. Int mulej ma titlaqx il-min ifittxek. Int mulej ma titlaqx il-min ifittxek. Il-mulej jisaltan għal dejjem iwaqqaf għal ħakk it-tron tiegħu u jagħmel ħakk mid-dinja bil-ġustizzja. Jiġġudika il-popli bis-sewwa. Int mulej ma titlaqx il-min ifittxek. Ikun il-mulej kien għal minu makkes, kien għalih fi żmien id-dwejjaq, fik jittama min jaraf lill-ismek, għax int mulej ma titlaqx il-min ifittxek. Int mulej ma titlaqx il-min ifittxek. Għannu l-mulej li joqgħod f'Sijon xandru fost il-popli l-emejjel tiegħu u li jitħallas mid-demm jiftakar fihom ma jinsiex ajat li msejknin. Int mulej ma titlaqx il-min ifittxek. Alleluja. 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 Is-Salvatur tagħna Kristu Ġesu keret il-mewt u dawwa lil-ħajja bla tmiem permezz tal-Evanġelju. Alleluja. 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 Il-mulej ma'kum. Miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien resaq fuq Ġesu wieħed raġel niżel arkub teħ qudiemu u qallu: Mulej, ikollok ħnina minni, ikollok ħnina minn ibni, għax marit f'tal-qamar u qiegħed ibati ħafna. Għax sikwit jaqa' jew fin-nar jew fl-ilma. Ġibtu lid-dixxipli tiegħek iżda ma setgħux ifejquh. Wieġeb Ġesu u qal: Ja nies bla fidi u ħżiena, kemm se ndum magħkom, kemm se ndum nissapportikom, ġibu li hawn. Imbagħad Ġesu ħedded bi sħiħ lix-xitan u dan ħareġ minnu u minn dak il-ħin stess it-tifel fieq. Wara jimbagħad id-dixxipli resqu lejn Ġesu għalihom weħidhom u qalulu: Il-għala aħna ma rnexxilniex inkeċċuh. U Ġesu qalilhom: Minħabba il-fidi żgħira tagħkom. Għax tassew ngħidilkom li kieku kontu fidi, li kieku għandkom fidi imqar daq żerrija tal-mustarda, kontu tajdu lil din il-muntanja warrab minn hawn u mur hemm, u hi kienet twarrab u ma jkun hemm xejn għalikom li ma jistax isir. Il-kelma tal-mulej. Tifħi lilek Kristu. Kif qedna fil-bidu tal-Qudiesa, illum il-Knisja 8 ta' Wissu trid tfakkarna f'Qaddejs li minkejja li ilu ħafna li twilet u għex, imma ir-riżultati, l-effetti ta' dak li kien jemmen u għamel għadhom jinħassu fil-Knisja tagħna anke fid-dinja. Dan huwa Dominku, San Dominku, twilet fi Spanja 1107. Spanja, Karalogu. Ħass il-ġibda, vokazzjoni ngħidula, daħal kanoniku mal-ordni ta' Santu Wistin, kompla jitgħallem it-teoloġija u ġiedu s-sejħa. U fi żmienu kien qiegħed iserreb, għannuża dik il-kelma, ħafna tagħlim qarrieq fil-Knisja, setet jgħidulhom l-arbiġiżi kienu jgħallmu tagħlim kontra t-tagħlim tal-Vanġelu. U dan il-bniedem, dan Dominku, qal imma mhux sew illi huma jiżeraw is-sikrana, jiżeraw il-ħażin, jiżeraw id-dubji u aħna
nibqgħu ma nagħlmux it-tagħlim. U minn hemmhekk beda jitħajjar li jgħallem il-verità kontra t-tagħlim ta' dawn l-RBGs. U allura dedika ra li għandu bżonn jiddedika ħafna mill-ħajja tiegħu fil-ġabra, jitgħallem, jistudja biex kien jiftaħ ħalqu ħanajdulu jippritka. Sewa ikun iwassal il-verità, ikun iwassal dak li jużgu. U mhux iħallik fid-dubju bħalma għandna ħafna tagħlim iserreb ma saqajna iħallina fid-dubju. U dan Dominku imbagħad beda jiġbor madwaru oħrajn u allura beda jinduna li għandu bżonn jagħmel xi ħaġa fi ftit kliem waqqaf soċjetà, ordni, komunità, patrijiet u anke sorijiet jgħidulhom iġibu ismu id-Dominikani. Dawn patrijiet li jilbsu l-kulur abjad u l-iswed, id-Dominikani. U l-iskop ta' din l-għaqda, ta' din l-ordni, ta' din is-soċjetà kien li jippritkaw, li jgħalmu. Difatti, ħalli nitgħallmu dejjem taf, wara isimhom dawn il-patrijiet iġibu O, full stop, P, full stop. Tas kelmet bil-Latin. Tafu xifissru? Ordni, predicatorum tal-predikaturi. Għax San Dominku riet li jitfall tiegħu, l-uliedu, l-isħab tiegħu, is-sieħba tiegħu jiddedikaw ħafna ħin fiċ-ċella tagħhom, jistudjaw, jaqraw biex ħin jippritkaw waslu l-kelma tal-Alla tkun kelma soda, mibnija fuq l-iskrittura, fuq il-kodba mqazza. U llum hu tiegħu id-Dominikani jimxerdin mad-dinja kollha u għandhom universitajiet kbar, ta' Ruma l-Angelikum jgħidulu jisimha, università mill-aqwa li tagħlim Kattoliku. Imma li interessana iktar li dal-għodu miġburin hawnhekk għal Dominku huwa li teritlu iktar minn darba il-Madonna. U darba qaltlu Dominku, trid tirbaħ dan it-tagħlim għar-rieq l-RBGs tirbaħhom. U l-tradizzjoni tgħid u rritu il-kuruna tar-Rożarju. Bdejn qaltlu ekku it-talba tal-Rożarju, it-talba tal-Madonna qegħdin fis-santwarju hawnhekk ta' Pinu, id-dedikat kollu kemmu lill-Madonna. Bdejn qaltlu din it-talba tirbaħ dan it-tagħlim għar-rieq. Ħanieqaf. Kemm għadna nivvalorizzaw ir-Rożarju fil-bwiet tagħna, jien għandi, sew għax inkella k'm'għandix ma kontx ngħidha, fil-bwiet tagħna għandna kuruna jew fil-but tagħna għandna l-mowbajl. Dak il-50 waħda slima għalik Marija. Nikkontemplaw il-ħajja ta' Ġesu u l-ħajja tal-Madonna. Men jew nitgħallmu minn San Dominku biex inħobbu iktar it-talba tar-Rożarju. Aħna u nifirħu llum mal-Knisja kollha waqt li qegħdin niċċelebraw il-festa ta' San Dominku ngħidu fil-providenza tiegħek mulej intbagħat lil San Dominku biex iġeddet il-Knisja. Żomm ħaj l-ispirtu tiegħek nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Intażilt lil San Dominku biex ixandar il-verità tal-fidi. Kun ukoll
mal-Knisja tiegħek nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Intajt il-glorja ta' dejjem il-San Dominku wara li temm il-missjoni li fdajtlu fuq l-art. Ilqa fiħdanek il-ħutna il-mejtin kollha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Intażilt lil San Dominku biex juri it-triq tas-salvazzjoni lil ħafna. Reġġa lura għal din it-triq il-dawk li tbedu minna nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Fit-tiba tiegħek mulej jisma' t-talb tal-poplu tiegħek u bl-interċessjoni ta' dan il-qaddis kbir San Dominku għamel li jseħħu ix-xewqat tagħna bi Kristu Sidna. Amen. Nofru dan mulej, hobsum bit mulej, danatu. Hobsum bit mulej, il-Adam, dar-rigal tal-hobsum bit, il-fertana l-lum, hu mulej, malem tana l-lum, hu mulej, u ħajjitna l-lum, hu mulej, marigal tal-hobsum bit, marigal tal-hobsum bit. Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi jutakom ikun joġob l-Alla il-Missier li jista' kollox. Jilqa mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għal-ħtiġijiet tagħna tal-Knisja mqadsa. Fil-ħnina tiegħek mulej u bl-interċessjoni ta' San Dominku isma' t-talb li qegħdin nagħmlulek u bil-qawwa setana tas-sakrifiċċju li sejrin nofrulek u wettaqna fil-grazzja tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej U magħkom. miegħek ukoll. Nerfaw lubna l-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Nisuħħajru l-mulej Alla tagħna. Ek sewwa u Sewa u xira. xira ta' sew mulej Mister Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi ta' salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien jinroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Għax biex timla bil-ferħ il-Knisja tiegħek fil-festi ta' San Dominku intqawwija bl-eżempju tal-ħajja tajba tiegħu, isaħħaħa fil-erf bit-tagħlim li hu xandar u tilqa' talb li jagħmillek għal ħarsien tagħha. Għalhekk mal-anġli flimkien intannulek bla qiegħda u ngħidu Qaddis. Qaddis, Qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti. Is-smawiet u l-art mumlija bil-glorja tiegħek. Osanna. Osanna fl-ola ta' smawiet. Imbirek minn ġej fisem il-mulej. Osanna fil-oli ta' smawiet. Qaddis tassew int mulej, inti l-għajn ta' kull qudusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex dawn isiru għalina l-ġisem u id-dem ta' Sidina Ġesu Kristu li meta kien sejjinata biex minn rajh jibata ħal-ħobs radlek il-ħaj qasam tali d-disċipli tiegħu għalilhom ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom Sinjur tiegħi u Alla tiegħi. Ekku koll wara li klaħal kalċi reġerad il-ħajr, tali d-disċipli tiegħu qal ħudu biex xorbu minnu il-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-pat il-ġdid li jibqal dejjem, id-dem li jixxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan f'tifkira tiegħi, Sinjur tiegħi u Alla tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi jinħabru il-mewt tiegħek mulej. Inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek nistennewk sa ma tiġi Għalhekk aħna fil-glorja. nagħmlu dam tifkira tal-mewt il-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħaj. Għax jogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqdukum iċ-ċokon tagħna nitolbu
li l-Ispirtu Santu jaqadna b'ġisem wieħed lilna, nieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu ftakar mulej fil-Knisja tiegħek, imxerda mad-dinja kollha u taqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa l-jum, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien fil-qaddejja tiegħek li rwieħ Marija, Nazzareno u l-familja Mifsud. Daħħalhom qudiemek fid-dawl tas-sebt tiegħek. Ħen għalina l-kol nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verż Imqadsum Malla Marija, San Giuseppe, l-Apostli, San Dominku u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek, bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew inkomplu nitolbu u fallimna u ridna nagħmlu li benta Alla għas salvazzjoni tagħna missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnata ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-ard. Ħobsna ta' kuljum għatina llum. Aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib iżdeħ Għalista nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiba u ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa mid-dnub u mħarsa mill-inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw il-għena u l-midja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna l-qawwa l-glorja l-dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom isliem, nagħtikom isliem tiegħi la tħarix lejn dnubitna. Iżda ħares lejn il-fiġi tal-Knisja tiegħek għatija slim u laqda li jintrid fija, int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu il-paċi lil xulxejn, paċi magħkom. Il-ġisem flimkien. Ngħidu flimkien ħaruf ta' Alla. Tneħidnu bejt tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Alla li tneħidnu bejt tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Alla li tneħidnu bejt tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħidnu b'tad-dinja, jien aħna mistiedna għal din-l-ikla ta' dan il-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix tidħol taħt is-saf tiegħi. Iżda Iżdejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Tina l-ħlewa tal-isna tas-sema biex il-ġili jixraq lek natu għal-panina li tade li taħfer kif ħabbejtna nixtiequ nħobbu għal-pim qazza ta' Ġesu li berik titfaċ kejkni kebbes fina nar ta' mħabte zomna mija kim ħadni biex tifdina mill-jasar ewlieni ta' missirek la mara ħallejt
انت اللي تعشق السما بجميلك، تعشرتنا في الفقر بيت عبم أتساتا جسو liberik titfaċki kebbes fina nar tamħabtek zomna mija kien ħadni. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Grazzi, Sinjur Alla, Waħfirli Sinjur Alla. nitolbu. Mulej, il-Knisja tiegħek titwettaq bil-qawwa ta' dan is-sagrament tas-sema li bih tqarbilna fit-tifkira ta' San Duminku. Għamel li bħalma jimxiet ħafna il-qudiem bil-predikazzjoni ta' dan il-qaddis hekk ukoll issib il-għajnuna fit-talb tiegħu bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom U miegħek ukoll. iberikkom u ħariskom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu is-Santu. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina mitinbin, issa u fis-sija Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina mitinbin, issa u fis-sija Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina mitinbin, issa u fis-sija Madonna ta' Pinu Sultana tal-Familja, ħarstek fuqna dejjem, morru fil-paċi ta' Kristu. Irroddu ħaj il-Alla. Isma ħalanja, Sidna Marija, il-anja ħelwa, tana l-Maltin, l-anja li tnisġet, minni saqlija, u stemet tidwi, feluf ta' snin. Aziza Amma, Sidna Marija, bitaw ħennina, tibnek Ġesu. Aziza Amma, Sidna Marija, bitaw ħennina, tibnek Ġesu.